Il-Gvern beda s-sena l-ġdida bis-sensi. Nofs il-ħaddiema tal-Air Malta se jitkeċċew. Il-kumpanija tittieqaf taħraq il-flus. Dan tħabbar il-ġimgħa wara nofsinhar mill-Ministru tal-Finanzi illi ikkonferma kif minn 890 ħaddiem se jitkeċċew 470. Dan fl-istess konferenza tal-aħbarijiet illi fiha il-Ministru qabbel il-linja nazzjonali tagħna ma' Fireplace. L-airline ma tagħmel xejn differenti minn Fireplace. Letteralment, flok titfal injam fih, titfal miljuni li jinħalqu minħabba operat ineffiċjenti. Dik il-prassi, dik l-abitudni tispiċċa. Dan se jsir bħala parti mill-pjan tal-Gvern biex itaffi ftit mid-dejn li għandha din il-kumpanija. Bħala parti mill-pjan, is-servizzi ta' ground handling se jinqataw u dan se jwassal għat-telf ta' 300 ħaddiem filwaqt li il-110 li jifdal se jkunu ħaddiema amministrattivi li jingħataw essenzja. Ħafna minn dawn il-ħaddiema issa jridu jgħaddu minn proċess ta' interview biex jiġu ingaġġati mal-Gvern għalkemm mistoqsi x'jiġri minn dawk li ma japplikawx jew ma jidħlux mal-Gvern, Klajt Karwana ma tax dettalji. Minkejja li mhijiex l-aktar sitwazzjoni feliċi, ġifieri bħala Ministru tal-Finanzi, konni preferi li ma sarx dal-iżbal, konni preferi li ma ntefqux dawn il-flus. Għaliex ċerti li kieku kienu jintefqu b'xi mod aktar effiċjenti x'imkien ieħor, hemm issa s-sitwazzjoni qudiemi dini. Ironikament kien dan il-Gvern stess li fl-2017 wiegħed li ħadd mill-ħaddiema tal-Air Malta ma kien se jitlef xogħlu. Bħalissa il-linja nazzjonali tal-ajru qed tagħmel mal-170,000 euro telf kuljum. Iżda sa 3 snin ilu, il-Gvern Laburista kienet jiftaħar li l-Air Malta rreġistrat profitti għall-ewwel darba fi 18-il sena. Ħaddiema li tkellmu ma' Net News qalulna li l-Gvern poġġa l-Air Malta f'sitwazzjoni tal-biki wara li f'dawn l-aħħar snin kien impjega nies bla doċċ, fosthom lill-preżentatur tal-istazzjon Laburista Karl Stanjo Navarra li wkoll tpoġġa fuq il-kodba tal-kumpanija bħala kap tal-komunikazzjoni. Mistoqsi dwar impjiegi bla doċċ li nataw fl-Air Malta lil nies viċin tal-Partit Laburista, il-Ministru wieġeb hekk. Jew se jkunu kommessi sabiex jaħdmu, inkella kif jaħdem il-privat fuq il-lan tax-xogħol, se tkun qiegħda taħdem l-Air Malta. U m'iniex dispost li nisma'. Klajt Karwana konferma wkoll li l-Kummissjoni Ewropea tilfet il-fiduċja fil-Gvern Laburista u ma jafx kemm se tkun qed talloka fondi biex is-sitwazzjoni fl-Air Malta titjieb, madankollu saħaq li mhux ibassar li se jtuna ħafna. Karwana ma rridx jgħidilna għalkemm applika. Kemm se nkunu qed nagħtaw flus kif qed lanqas jiena għadni ma nafax il-figura finali għadha ma ġietx ikkomunikata u għadha tinħadem il-Kummissjoni għalkemm applikajna rilevanti. Mistoqsi x'se jagħmel minħabba l-Ministri sħabu li ħallew diżastru fl-Air Malta, din kienet ir-risposta tal-Ministru. Whether I have any message with respect to what has been done in the past, I mean what's been done, it has been done. I mean all past actions, of course, are history. There's no way how those actions can be reversed. Kien Kutajjar, Net News. And I'm being very clear is that